It-naxil edizzjoni tal-President's Solidarity Fun Run saret b'suċċess. Attività li ilha titella sa mill-2009 għall-ewwel darba saret madwar Malta Għawdex. Din l-inizjattiva rritornat f'pajjiżna wara nuqqas minħabba restrizzjonijiet tal-pandemija li kellna fil-passat riċenti matula inġabru flus għal Malta Community Chest Fund Foundation. Fil-waqt li kull lokalità permezz tal-Kunsilli Lokali ħolqot l-attivitajiet tagħha, il-pubbliku wieġeb għas-sejħa tal-President ta' Malta u ħareġ fit-toroq ta' pajjiżna f'attività ta' għaqda nazzjonali. L-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż għamlu l-mixja tagħhom fil-lokalità taż-Żejtun fejn fost l-oħrajn kien hemm preżent il-President George Vella, il-Prim Ministru Robert Abela, il-Kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech, li min-naħa tiegħu kien akkumpanjat minn Anne-Marie Grech. Wassal il-messaġġ tiegħu qabel it-tluq miż-Żejtun l-Arċisqof ta' Malta, Charles J. Scicluna. Preżenti wkoll fiż-Żejtun il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Anjous, is-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino, kif ukoll il-President tal-Partit Nazzjonalista Dialogu Soċjali Ivan J. Bartolo. Dan fil-waqt li diversi deputati u kandidati tal-Partit Nazzjonalista ipparteċipaw fil-fun run f'diversi lokalitajiet madwar il-pajjiż. Fit-tmim il-fun run fil-Palazz ta' San Anton saret l-attività tal-eluq li fija ingħataw tokens memorativi lill-Kunsilli Lokali ta' Malta Għawdex. Matul din l-attività tal-eluq wassal il-messaġġ tiegħu il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech. Ejjew inkomplu nimxu flimkien bħala poplu biex inkomplu nikbru, inkomplu nissaħħu u dan il-pajjiż tassew nagħmluh pajjiż sabiħ u b'saħħtu. U fil-waqt li f'isem il-Gvern tkellem il-Ministru Byron Camilleri għamel il-messaġġ tal-eluq il-President ta' Malta George Vella li fil-waqt li appella l-laqda nazzjonali fakkar fl-importanza tas-solidarjetà. Wieħed irid iżomm frażu l-idea dik li jindiem ngħid il-karità anonima li meta wieħed iħoss li għandu jagħmel din azzjoni jagħmilha bla ma jaf dik il-min se tgħin u għand min se tmur. Jista' jkun għal ħares qatt tkun ħadd tmur fuq xi ħadd li jkun jiġi minnha. Jew li nafuħ u l-inqas li nkunu naħsbu li fiżmin xahar 15 leġimat dan se jkollu bżonn lejn natalu. L-impenn favur ġbir ta' fondi għal Malta Community Chest Fund Foundation issa jkompli fost l-oħrajn bl-inizjattiva tal-Piggy Banks fl-iskejl ta' Malta Għawdex qabel ma jintlaħaq il-qofol l-għadda tal-miliet fl-istrina.